Quddiem sitwazzjoni ta' allarm, pajjiżna għandu Prim Ministru li ma jridx jitlob skuża għal kliem illi stqarr huwa stess fl-aħħar ġimgħat. U minn Marzu nkunu nistgħu nibdew mixi lura lejn ir-ritorn għan-normalità. Kif tista' tgħid li inti kburi meta twiet in-nies normalità, Prim Ministru? U allura ħadd titlob in-nies apoloġija ta' dak kollu qed jiġri? Kemm nieħu pjaċir nara il-partit li inti tirrappreżenta jippolitiċizza din is-sitwazzjoni. Aktar milli nieħu pjaċir jiddispjaċini. Iva, mhux se nħallikom taqtaw li qalbi. Prim Ministru inti qed issemmi biss l-ekonomija, ma s-saħħa mhux qed tagħti dwar il-COVID Weight Supplement, Prim Ministru. Waqt konferenza tal-aħbarijiet illi saret f'Kastilja kien evidenti li stat ta' paniku fuq wiċċ Robert Abela fejn affaċċjat mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti der skomdu u saħansitra irrabjat. Illum is-suppostijiet xogħol għaliex qiegħed bil-medication biex ġejt hawnhekk. U dalgħodu qatt nisma' lil Chris u lil Charmaine ħdejja, nismax ma sinċerament ma flaħx bisturdament li għandi, dil-pressjoni enormi, ara taħsbu li mhix pressjoni li l-ewwel wieħed kisritni f'dawn l-aħħar xhur. Bil-Prim Ministru jerġa' jitkellem bir-retorika tas-soltu. Jien verament gburi b'kull wieħed u waħda minnkom. Issa fadal l-aħħar sforz. Se ssibuni magħkom u naf li se nsibkom miegħi li għada aħjar se jisbaħ ma jdumx. Preżenti wkoll il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern illi ma kellux triq oħra li jikkonferma il-pressjoni li hemm bħalissa fuq l-isptar fejn fl-ITU biss hemm 21 persuna. Iżda għall-Prim Ministru Robert Abela ir-riżorsi fl-isptarijiet ma ġewx affettwati. Lanqas għal darba waħda biss ma kellna sitwazzjoni kontrarjament għal dak li ġara f'kull pajjiż ieħor fejn l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, r-riżorsi, l-faċilitajiet tas-saħħa tagħna f'pajjiżna qatt ma ġew overwhelmed mid-domanda. Dan minkejja id-diversi sqarijiet illi ħarġu kemm il-mam kif ukoll mill-MUMN dwar il-pisi din is-sitwazzjoni qed tħalli fuq il-frontliners ta' pajjiżna. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet tħabbru miżuri ġodda kawża tal-każi rekord li rreġistra pajjiżna fl-aħħar jiem. B'seħħ mill-ġimgħa ir-ristoranti se joffru biss servizz ta' takeaway. Bars, kafetteriji u każini se jibqgħu magħluqin. Se jkun hemm ukoll aktar restrizzjonijiet fuq l-qatt soċjali fid-djar privati, proibizzjoni fuq sport għal tfal minn 16 sena l-isfel u l-ħaddiema tal-gvern fejn jistgħu se jaqilbu fuq it-telework. Tħabbar ukoll il-visi fl-isptarijiet se jitwaqfu filwaqt il-miżuri li suppost kellhom jitneħħew fid-djar tal-anzjani issa se jinżammu. Min-naħa l-oħra it-tiġijiet u l-attivitajiet reliġjużi mhumiex se jitwaqfu, filwaqt l-iskejjel se jinżammu miftuħin u mhux se jqilbu għal lezzjonijiet online. Il-limitu ta' nies li jinġabru flimkien f'postijiet pubbliċi ma nbidilx. Robert Abela qal li l-Weight Supplement se jkun estiż sa Ġunju. Dan meta n-nies tan-negozju talbu estensjoni ta' 12 xahar biex ikunu jistgħu jippjanaw sal-aħħar tas-sena.